Intlaqa barkata ta' ilma minn pumpiera tal-ajruport, l-ajruplan A320 tal-Qatar Airways, bil-kuluri ewlenin ta' din il-linja tal-ajru, il-vjola u l-gris li jispikkaw fuq l-ajruplan mal-wasla tiegħu f'Malta it-3 filgħodu. It-titjira li ħadet madwar 5 sigħat u nofs se tibda topera kuljum matul is-sajf u 4 darbiet fil-ġimgħa fix-xitwa. Dan is-servizz ġdid fetaħ opportunitajiet ġodda ta' konnettività għal passiġġieri tal-Qatar Airways hekk kif se tiftaħ l-orizzonti ta' opportunitajiet lejn l-Afrika, l-Asja u l-Awstralja. Waqt l-inaugurazzjoni ta' din it-titjira, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li din il-konnessjoni bl-ajru tikkumplimenta l-viżjoni tal-Gvern għat-Turiżmu b'diversifikazzjoni fis-swieq turistiċi ta' pajjiżna u tiġbed viżitaturi minn pajjiżi bħaċ-Ċina, l-Awstralja u l-Ġappun. U tiġa ftemna mal-Qatar Airways flimkien mal-MTA u l-MIA biex għamilna a joint marketing plan. Bdejna fil-Korea u l-Ġappun u kellna tiġa rispons qawwi, issa se nkomplu fl-Awstralja u fiċ-Ċina. Il-Viċi President tal-Qatar Airways fl-Ewropa, Sylvain Bosch, qal li l-linja tal-ajru hija sodisfatta ferm li Malta tinsab fuq il-lista ta' destinazzjonijiet tagħha u jinsab fiduċjuż li din id-destinazzjoni se tkun suċċess. For many years we've seen that Malta as a destination has been met with a very increased demand, especially from Australia and Asia. And we are, of course, always in search of new destinations that our clients want us to serve for them, and that's why we chose Malta. Il-Ministru Mizzi qal li dawn it-titjiriet se jkomplu jgħinu biex jiġbdu turisti ta' kwalità ogħla f'pajjiżna fejn qed joffru aktar kumdità u għażla lill-konsumatur Malti wkoll. Il-kap eżekuttiv tal-ajruport Alan Borch qal li hu ta' nur għall-ajruport Malti li jilqa' din il-linja tal-ajru f'Malta u bekk se tkompli tikber in-netwerk tar-rotot bl-introduzzjoni ta' Doha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.